Jeżistu biżżejjed provi biex Floren Sultana, it-tifla ta' rispett ta' Darren Dabono, u Albert Buttigieg, ex uffiċjal għoli tal-bank, jitqedu taħt qatt ta' akkuża dwar allegati reati ta' ħasil ta' flus. Sultana u Buttigieg il-ġimgħa li għaddiet bdew għaddejjin proċeduri kriminali b'rabta mal-involviment tagħhom f'entitajiet kummerċjali li jinkludu żewġ ristoranti popolari. Iż-żewġ akkużati allegatament huma involuti wkoll f'ħasil ta' flus marbuta mal-kontrabandu taż-żejt u sfaw fil-mira ta' mandati ta' tiftix u aktar tard arresti waqt operazzjoni estensiva tal-Pulizija kontra l-kontrabandu li kienet waslet għall-arrest tal-ex-plejers tal-futbol Darren Dabono u Jeffrey Ketkuti, kif ukoll l-awditur Chris Baldacchino u l-kummerċant tal-fuel Gordon Dabono li kollha qed iwieġbu mhux ħatja. Fis-seduta tal-ħamis Melania Brincat, kuġina ta' Floren, xedet li fir-ristoranti li kellu taħt idejh Darren Dabono, it-teħid ta' flus kontanti ta' kuljum kien jitqiegħed f'envelop is-siġillat fl-aħħar ta' kull ġurnata u kien jingħata lil Albert Buttigieg. Hekk kif is-smieħ wasal fit-tmiemu, il-qorti ddikjarat li kien hemm biżżejjed evidenza prima facie biex Floren Sultana u Albert Buttigieg jitqedu taħt qatt ta' akkuża. L-ispetturi Joseph Sherry, James Turner u Omar Caruana qed imexxu l-prosekuzzjoni, assistiti mill-avukati tal-Avukat Ġenerali Antoine Agius Bonnici u Cinzia Zoppardi Alamango. L-avukati Stefano Filletti u Martina Kuxkiri huma avukati difensuri.